L-Awtorità s-Saħħa u Sigurtà fuq ix-xogħol l-OHSA organizzat laqgħa dwar ir-regolamenti tal-kostruzzjoni li għadhom kif iddaħħlu fis-seħħ. Fija ħadu sehem aktar minn 200 espert tekniku. L-OHSA qalet li l-laqgħa saħħet l-impenn tagħha biex ittejjeb is-sigurtà fuq ix-xogħol u l-standards tas-saħħa f'Malta. Matula ġie spjegat kif għandhom jitjiebu l-standards fuq ix-xogħol u ġew indirizzati l-isfidi b'rabta mal-aħħar emendi fil-liġi tal-OHSA. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard istqar li s-soċjetà trid timxi lejn waħda fejn kull persuna fl-irwol li tokkupa trid iġġor ir-responsabbiltà li ġġib magħha dik il-kariga. Il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Josiane Cotayar qalet li l-OHSA waslet għal liġijiet ġodda bi standards ogħla fis-saħħa u sigurtà permezz ta' diskussjonijiet. Issa li għandna liġijiet ġodda sa nkomplu l-mixja tagħna għat-twettiq ta' dawn ir-regolamenti ġodda bl-istess mod. Kollaborazzjoni billi nintaqgħu mal-imsieħba kollha, speċjalment l-esperti infushom. L-OHSA qalet li din l-ewwel minn sensiela ta' taħdidiet li għandha ppjanati.